Waqt il-25 sena ta' Gvern Nazzjonalista konna drajna bis-suċċess. Hekk iddikjara Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Is-suċċess li drajna bih fl-aħħar 25 sena. Taħt Gvern Nazzjonalista l-ekonomija kienet staġnata. Flok surplus konna nirreġistraw deficit wara l-ieħor, bit-tkabbir ekonomiku kien fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea. Pajjiżna kellu fost l-ogħla rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, bil-familji Maltin u Awċin kienu jħallsu fost l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma. Clyde Puli għamel konferenza tal-aħbarijiet sabiex jikkritika l-miżuri li ħall-Gvern fejn jidħlu l-istudenti li tilqu kmieni mill-iskola. Statistika tal-Eurostat ippubblikata fl-2018 turi li pajjiżna ra l-akbar progress mill-2014 l-hawn. Ir-rata ta' 23.8% fl-2010 niżlet ta' 17.7% fl-2017. Iżda l-Clyde Puli dan huwa progress insinifikanti. Fil-fatt, staġna u kien kważi insinifikanti. F'dadija negattiva Clyde Puli qal li l-Gvern falla fejn jidħol il-qasma tal-edukazzjoni. Tħares fejn tħares, qed tara falliment fil-governanza tal-edukazzjoni. Minkejja dan id-diskors negattiv, fl-aħħar snin il-Gvern ħabosta miżuri sabiex l-istudenti jkomplu javvanzaw u ma jagħtaw qalbhom qatt. Fost oħrajn l-istudenti issa jistgħu jagħmlu l-eżamijiet tas-sekk u l-medsek b'xejn u fis-sajf jistgħu jattendu l-klassijiet tar-reviżjoni bla ħlas. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.